Il-Ministru għas-Saħħa ġewwa Tjenna Bela ħabbar li l-mediċini b'xejn tal-PrEP u l-PEP kontra l-HIV sa jingħataw biss bir-riċetta ta' tabib speċjalista fi klinika ġenito-urinarja. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Abela spjega li dawn il-mediċini jistgħu mbagħad jinġabru mill-ispiżeriji f'Mater Dei, fl-Isptar Ġenerali Tgħawdex, miċ-Ċentru Ċensu Mowran jew miċ-Ċentru tas-Saħħa tal-Florjana. Fisser dan il-pass bħala wieħed importanti fis-servizzi tas-saħħa ta' pajjiżna. Il-mediċini li qed nitkellmu fuqhom huma mediċini pjuttost avanzati, mediċini li jikkontrollaw sew l-imxija tal-HIV li hija importanti ħafna għas-saħħa pubblika. Aħna qed nimxu ma' targets tal-UNAIDS, qed ninvestu b'1.5 miljun € fis-sena, dak l-ammont ovvjament kull sena huwa mistenni li jikber. B'din l-inizjattiva l-PEP qed tiġi offruta mingħajr ħlas lil kull persuna li b'xi mod jew ieħor jista' jkollha kuntatt ta' riskju. Dan it-trattament li jittieħed fi żmien 72 siegħa minn meta persuna jaf tkun esponit ruħha għal virus tal-HIV kien offrut biss lil ħaddiema tas-saħħa u lil vittmi ta' abbużi sesswali. U għall-ewwel darba il-Gvern qed joffri wkoll il-mediċina PrEP li tittieħed qabel ma persuna tkun esposta għal virus tal-HIV. Il-Ministru Abela qal li din l-inizjattiva hi parti mill-Istrateġija Nazzjonali għas-Saħħa Sesswali li għaddiet fl-aħħar fażi tagħha u li se titnieda fil-jiem li ġejjin.